L-ewwel appuntament huwa l-10 ta' Marzu li ġej. L-10 ta' Marzu li ġej hemm bżonn illi nibdew nagħtu sinjal permezz ta' idea ġdida ta' kunsilli lokali. Ta' idea ġdida tal-mod ta' kif ħajitmexxew il-lokalitajiet tagħna. Dawk tal-10 ta' Marzu se jkunu elezzjonijiet diffiċli għal Joseph Muscat minħabba l-mod ta' kif saru l-affarijiet wara li ġie xolt il-Kunsill ta' Sliema b'mod li l-miżien qed ixaqleb kontra l-Partit Laburista. Il-Partit Laburista għal Joseph Muscat għandu kandidatura tajba ta' kważi 200 kandidat bi 30% żgħażagħ u 17% nisa. Għandna wkoll taħlita ta' esperjenza. Nies li diġà kienu fil-kunsilli lokali ma' nies li huma totalment ġodda għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Kważi nofs il-kandidati huma kandidati ġodda. Immaġinaw, huwa vot ta' fiduċja fil-moviment. Joseph Muscat għallif ta' Sliema l-Partit Laburista se talab il-logħba lis sistema Gonzi PN użat fil-Marsa u ż-Żejtun meta l-kandidati nazzjonalisti ġew irtirati biex ma jsirux elezzjonijiet f'dawn il-lokalitajiet. Iżda l-Partit Laburista ma jilabx bid-demokrazija għaliex jirrispetta r-rieda tal-poplu. Joseph Muscat faħħar ix-xogħol kbir li jagħmel kunsill lokali b'maġġoranza Laburista fil-Gżira. Fl-istess waqt hemm aktar xogħol xisir li għandu bżonn l-appoġġ tal-Gvern ċentrali bħal problema tal-arar u t-titjib fiż-żoni tal-housing estates. Il-mexxej Laburista saħaq li fl-10 ta' Marzu kulħadd għandu joħroġ jivvota biħġaru għal kandidati tal-Partit Laburista b'sinjal ta' appoġġ għall-għaqal fit-tmexxija, progress u stabbiltà. Dawn l-elezzjonijiet huma elezzjonijiet diffiċli ħafna għall-Partit Laburista. Għal xejn nitkellmu dwar bidla. Il-bidla mhux titkellem dwarha trid taħdem għaliha u tivvota għaliha.